Ġelotali, ġelapejn, il-messaċtija ħadjen. Laħu għanna flet jaqbad il-Marsa, għal Domoro Street. L-Euro City u Turntable Level. B'investiment ta' €2 miljun li huwa konfinanzjat minn fondi tal-Unjoni Ewropea ġiet inaugurata sistema ġdida fil-Kamra tal-Kontroll tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri flimkien mas-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Stefan Zrinzot-Soppardi. Din il-Kamra tal-Kontroll ġdida taħdem sistema ta' intelligenza artifiċjali fejn dak il-ħin il-ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili se jkunu jafu bl-informazzjoni u l-post eżatt fejn meħtieġa tal-ewwel għajnuna. Din is-sistema turi l-vetturi tat-tifi tan-nar fejn jkunu qegħdin u milliema stazzjon telqu. Dwar din is-sistema kif taħdem, One News kellem mad-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla. Ħajkollok mill-ewwel inti affarijiet li tiġa lesti. Fis-sens li mela meta daħlet telefonata, mhux ħanoqogħdu issaqsi minn moħħok, għandek lista ta' mistoqsijiet skont x'inhu l-każ u skont ir-risposta li tuna n-nies timxi għal mistoqsijiet l-oħra. Barra minn hekk sa dak il-ħin li tkun dieħla t-telefonata jibdew mill-ewwel ikunu dispeċjati il-fire engines li hemm bżonn għaliex jekk għandek rescue għandek bżonn vetturi, jekk għandek oli għandek bżonn tip ta' vetturi oħra. U s-sistema mill-ewwel tajlek liema tip ta' trakkijiet u mill-liema stazzjon għandek toħroġ. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Byron Camilleri qal kif dan l-investiment se jinsab biex il-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili ikunu fuq il-post mal-ewwel u jsalvaw ħajjet in-nies. Il-Ministru Camilleri qal kif ir-riżors uman huwa importanti barra din is-sistema u fakkar kif il-Gvern investa fihom permezz tal-ftehim kollettiv li sar is-sena l-oħra li tgħidbilhom il-pagi u l-kundizzjonijiet tax-xogħol. Il-Protezzjoni Ċivili qed nagħmlu investiment bla preċedent, mhux biss fil-ħaddiema tagħna, iżda anke fil-makkinarju li jużaw. U wieħed mill-aktar affarijiet importanti fil-Protezzjoni Ċivili huwa l-ħin, illi jingħata fl-iqsar ħin possibbli is-servizzi li hemm bżonn. U allura dan l-investiment ta' €2 miljun se jgħin sabiex il-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili jagħtu servizz tajjeb kemm jista' jkun fl-inqas ħin possibbli lil Maltin u Rawċin. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzot-Soppardi qal kif €1.5 miljun minn dan l-investiment ġie minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili benefika minn proġett importanti ferm b'investiment ta' fondi tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt qed naraw investiment ta' €1.5 miljun, investiment li se jagħti aktar effiċjenza, aktar għodot biex dan id-dipartiment ikun jista' jagħti servizz aqwa u fuq kollox fit-tellieqa kontra l-ħin illi għandu biex jagħti dan is-servizzi dawn l-odda ġdida se jkunu ta' għajnuna kbira. Preżenti wkoll kien hemm il-Kap taċ-Ċivil Mario Kutajjar li qal kif mill-2013 il hawn kien hemm bidla kbira f'dan id-dipartiment hekk kif il-ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili daw jiġu trattati ħafna aħjar minn qabel.